Ejja nkomplu nkunu pożittivi f'ambjent pożittiv, kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fil-Fgura li fiha tkellem dwar id-differenza bejn dan il-Gvern u amministrazzjoni preċedenti. Tkellem kif il-Gvern daħħal diversi miżuri fil-waqt li naqqas id-deficit. Sajna nġibuh xejn u nistgħu nġibuh xejn f'ġurnata waħda. Billi nagħmlu toħ salvaġġ fis-servizzi soċjali, fil-pensjonijiet, fin-nefqiet li huma importanti għall-ekonomija u għas-soċjetà tagħna. Minflok naqqasna dak id-deficit billi kabbarna l-ekonomija. Naqqasna d-deficit fil-waqt li naqqasna l-income tax. Naqqasna d-deficit fil-waqt li naqqasna l-kontijiet. Il-Prim Ministru spjega kif dan seħħ f'perjodu fejn naqas il-qatt u żdiedu n-nies fid-dinja tax-xogħol b'mod partikolari fis-settur privat. L-impjiegi li żdiedu fis-settur pubbliku kienu partikolarment fis-saħħa u fl-edukazzjoni, żewġ setturi importanti ħafna li fuqhom se tkompli tiżdied in-nefqa tal-Gvern. Immaġinaw 500 miljun fil-qasam tas-saħħa, 200 u l-fuqhom miljuni fil-qasam tal-edukazzjoni, tibda taħseb allura issa il-kaxxa ta' Malta tibda tisborsja. Minflok għandna iktar flus. Minflok naqqasna d-deficit, naqqasna d-dejn u żidna dħul għax veru infaqna iktar, imma id-dħul din is-sena għal-sena li qiegħda tispiċċa irnexxielna nżiduh b'40% aktar għaliex qed tikber l-ekonomija. Fil-waqt li l-Gvern huwa lest li jinvesti l-miljuni fejn meħtieġ biex jgħin liċ-ċittadini jgħixu ħajja aħjar, il-Prim Ministru reġa' mila ċara li l-Gvern mhux lest jittollera abbużi. Jien nistqar b'wiċċi minn quddiem, gburi, anke nitilfu voti kemm hemm bżonn li nitilfu voti, li qed immexxi Gvern illi mhux ħajħalli li jibqgħu isiru abbużi mill-benefiċċji soċjali. Tkellem ukoll dwar il-kritika u n-negattività tal-oppożizzjoni u kif din tvarja f'setturi differenti. Hawn għamel referenza wkoll lejn ir-relazzjonijiet ma' pajjiżi oħra u spjega kif pajjiżi oħra fl-Ewropa qed jieħdu l-istess passi tal-Gvern Malti li tant kienu kritikati mill-oppożizzjoni ta' Simon Busuttil. Jgħidulna u miċ-Ċiniżi tridu u dil-ġimgħa naraw żjara statali mill-President Ċiniż ġewwa l-Ingilterra bl-Ingliżi kif jgħidu they roll out the red carpet u jgħidu jaraw kif ħajġibu il-flus biex timbena power station ġdida fl-Ingilterra nukleari biex ikun hemm aktar investiment miċ-Ċina fl-Ingilterra u nifirħu għalihom u nifirħu aktar u aktar għax ngħidu aħna wasalna qabel l-Ingliżi wkoll.